Il-Ministru Ian Borg qiegħed jisfida mandat ta' inibizzjoni maħruġ mill-Prim Awla tal-Qorti Ċivili fil-5 ta' Novembru li għadda. Sostnit dan il-union li tirrappreżenta lill-inġiniera professjonisti fejn fi stqarrija spjegat kif il-Kamra tad-Deputati Borg ippreżenta mozzjoni li tipproponi emenda fl-Att 25 tal-2020 dwar test tal-proporzjonalità qabel l-adozzjoni ta' regolamentazzjoni ġdida tal-professjonijiet fosthom il-professjoni tal-inġenerija. Il-Union Nazzjonali tal-Inġinerija spjegat li b'din l-azzjoni Ian Borg qed jisfida l-mandat ta' inibizzjoni maħruġ mill-Qorti kontra l-Engineering Profession Board. Iċ-Chairman kif ukoll il-membri tal-istess board bilan li dan tal-aħħar ma jressaqx emendi permezz tal-Ministeru li taħtu jaqa' l-Board għall-approvazzjoni tal-Parlament minħabba ksur prima facie tal-artiklu in kwistjoni dwar it-test ta' proporzjonalità. Dan kollu minħabba li ma sarux il-konsultazzjonijiet mitluba mill-artiklu 7 tal-istess qatt mal-stakeholders kollha, inkluż mal-Union Nazzjonali tal-Inġiniera. Il-Union Nazzjonali tal-Inġiniera sostniet li l-Ministru Borg huwa konxju ta' dawn il-proċeduri għax il-Ministeru tiegħu stess kien formalment notifikat mill-qorti u għaldaqstant sostniet li ma jistax jinħeba wara subaħ u jgħid li ma kienx jaf. Għaldaqstant saħqet li din ma hija xejn ħlief sfida ċara fil-konfront tal-Inġiniera Maltin u Għawċin, kif ukoll fil-konfront tal-ġudikatura u s-sistema ġudizzjarja. Aġir ikkunsidrat li jmur kontra l-prinċipji tad-demokrazija. Il-Union Nazzjonali tal-Inġiniera sostniet li din l-isfida kontra l-ordni tal-qorti mhux aċċettabbli f'soċjetà bħal tagħna, suppost demokratika li tħaddan is-saltna ta' dritt. Għaldaqstant il-Union Nazzjonali tal-Inġiniera ħejjit ittra indirizzata lill-Speaker Anġlu Farrugia filwaqt li qed titlob għar-riżenja immedjata taċ-Chairman tal-Engineering Profession Board l-Avukat Noel Camilleri. Dan filwaqt li appellat lill-Ministru Ian Borg sabiex jirtira l-mozzjoni.